Fil-Parlament, it-tnejn ingħatat tislima lil John Rizzonaudi, il-politiku li ħadem bla nifs biex setaw jinħolqu servizzi tas-saħħa u l-kura tal-anzjani li qatt ma konna smajna bihom u għadhom jitgawdew sal-lum il-ġurnata u mitfapprin li għadda fl-età ta' 96 sena. Fid-diskors tiegħu tul is-seduta parlamentari ta' tnejn, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech deskriva kif il-professur Rizzonaudi kien strumentali fil-qasam tal-anzjanità u kif ukoll tas-saħħa, speċjalment dak tal-infermiera, u infatti kien l-ewwel segretarju parlamentari dedikat speċifikament għall-anzjani u taħt it-tmexxija tiegħu kien sar xogħol kbir biex tissaħħaħ il-ħidma f'dan is-settur tant importanti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna l Rizzonaudi kien maħbub minn kulħadd fejn id-diskors tiegħu kien anke jkun mirqum b'tonalità li ġġib l-ammirazzjoni minn bosta. Kemm l-Speaker tal-Kamra Anġulu Farrugia u kif ukoll id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn kellhom kliem ta' tefħir għall-eks deputat nazzjonalista u ma semmew ukoll episodji fejn kellhom l-opportunità jaħdmu ma' John Rizzonaudi. John Rizzonaudi kien imwieled fl-Imsida f'jum il-miliet tal-1925. Huwa kien elett tal-ewwel darba fil-Parlament fl-elezzjoni ġenerali tal-1976 u wara fl-elezzjoni tal-1981. Aktar tard kien parti mill-ewwel żewġ gvernijiet tal-Prim Ministru Edi Fenekadami wara l-elezzjonijiet tal-1987 u l-1992 sal-1995 qabel ma serva wkoll bħala kanċellier tal-Università ta' Malta u kien miżżewweġ il-Lizette u kellhom tliet ulied, il-John, il-Joseph u lil Marija.